Is-sentej anniversarju mill-qtil brutali tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia reġa' ħareġ fil-berraħ il-qasma kbira fil-Partit Nazzjonalista. Filmat li der fuq il-Midja Nazzjonalista kixef il-qasma li hemm bejn il-fazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija u l-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Il-Midja Nazzjonalista rrappurtat li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ma tħallix qiegħed kuruna ta' fjuri quddiem ritratt ta' Caruana Galizia fuq il-monument tal-assedju l-kbir. Dan għaliex il-familja Caruana Galizia ma temminx li Adrian Delija huwa kredibbli meta jsellem il-memorja ta' Caruana Galizia wara li għajara biċċa blogger għax allegat li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Il-filmat stannet jitkellem waħdu u juri l-waqt li Adrian Delija u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bdew isellmu lil Caruana Galizia quddiem il-monument, id-deputati tal-fazzjoni Busuttil għadu lura u ma naqdux mad-delegazzjoni. Fil-fatt, Daphne Caruana Galizia marret idejn id-deputati tal-fazzjoni Busuttil, fosthom Beppe Fenekadami, Mario De Marco, Claudio Grek u Kevin Kutajjer. Matul il-ġurnata l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mexxa delegazzjoni magħmula mill-grupp parlamentari u uffiċjali tal-partit fejn poġġew fjuri b'rispett lejn il-memorja ta' Daphne Caruana Galizia. Iżda fil-għaxija d-deputati mill-fazzjoni Busuttil attendew għal mixja organizzata mill-laqda Occupy Justice biex ifakru l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Għal din l-attività kien hemm preżenti l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil, Jason Azzopardi, Carol Aquilina, David Casa u Roberta Mezzola. Al kontrarju ta' dak li seħħ filgħodu dawn l-esponenti mill-fazzjoni Busuttil ma tkeċċewx mill-familja Caruana Galizia. Iżda l-attendenza tagħhom ġabet reazzjoni ta' rabja kbira min nies mill-fazzjoni Delija. Uffiċjal tas-sigurtà tal-Kap Nazzjonalista u esponenti oħra kitbu fuq il-Facebook ta' Jason Azzopardi u staqsewh għaliex ma kkundannax dak li ġara l-erba' filgħodu meta Delija tkeċċa minn Daphne Caruana Galizia. Kitbu wkoll fuq il-profil ta' Roberta Mezzola u qalula biex tiddeċiedi jiġifieri jekk ix mal-Occupy Justice u l-fazzjoni Busuttil jew ma' Adrian Delija. Persuna oħra kitbet li għall-attività ta' Daphne Caruana Galizia mar il-partit ta' Simon Busuttil, waqt li oħra kkummentat li dawn in-nies li tant jitkellmu dwar id-demokrazija waqfu azzjoni li tirrifletti propju l-espressjoni ħielsa f'pajjiż demokratiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.